Il-logħba tal-Ġurdien u l-Qattus li l-Gvern qed imexxi biha lil pajjiżna ma tistax tibqa' għaddejja. 6 xhur ilu, fis-26 ta' Jannar, il-Gvern salva minn vot ta' sfiduċja bil-casting vote tal-Speaker. Minn dakinhar, il-Prim Ministru tilef il-vot dwar il-mozzjoni tal-Oppożizzjoni fuq il-Ġustizzja u l-Intern bid-Deputat Franco De Bono jivvota favur. U minkejja li talab vot ta' fiduċja, ftit jiem wara il-Gvern reġa' tilef vot dwar il-mozzjoni tal-Oppożizzjoni li talbet ar-riżenja ta' Richard Kakija Caruana b'Jeffrey Pulicino Orlando jivvota favur u Jesmond Muljet jastjeni. The Times jgħid li bil-votazzjoni ta' tnejn li għadda kien ikkonfermati li l-problemi fil-Grupp Parlamentari Nazzjonalista mhumiex limitati għal Franco De Bono. Il-Gazzetta tirreferi għad-dikjarazzjoni tal-Prim Ministru wara l-vot illi kien sorpriż b'dak li ġara u tistaqsi kif Lorenz Gonzi seta' wasal għal konklużjoni li kellu appoġġ mid-deputati kollha, speċjalment meta Richard Kakija Caruana fl-ittra ta' riżenja tiegħu qal li r-riżultat kien evidenti saħansitra qabel ma kienet ippreżentata l-mozzjoni. L-editorjal ta' The Times jgħid li huwa evidenti li s-sitwazzjoni fil-Partit Nazzjonalista u l-aktar fil-grupp parlamentari tiegħu hija problematika ħafna. Hemm bżonn li għal ġid tal-pajjiż tiddaħħal l-istabilità fit-tmexxija. The Times itemm jappella lil Prim Ministru biex iwaqqaf din il-logħba tal-Qattus u l-Ġurdien u mill-aktar fis possibbli imur għal elezzjoni ġenerali.